Jekk ma fimtux dak kollu li ħabbejna issa-ma. Il-mużika klassika hija assoċjata l-aktar ma' kompożituri Ġermaniżi jew Awstrijaċi, bħal Beethoven, Mozart u Bach. Imma dan ma jfissirx li hija ristretta għal dawn in-nazzjonijiet biss. U f'pajjiżna nsibu bosta sforzi sabiex il-mużika klassika titlaqa' mal-sinna. L-assedju bqajna qatt ma jirbaħni. Il-mużika klassika hija ġeneralment mużika li bl-Ingliż hemm terminu tisejħ art music li tkun miktuba mhux neċessarjament għal skop popolari jew skop funzjonali, imma hemm l-apprezzament ta' sena tal-mużika fiha nnifisha. Ovvjament it-terminu huwa wieħed vast, il-mod kif inħarsu lejn il-mużika klassika jinbidel matul is-sekli u dak li aħna llum nikkonsidraw bħala mużika klassika kien hemm żmien fejn anke meta nkiteb kien meqjus bħala xi ħaġa iktar populista u iktar funzjonali. Kien biss lejn l-aħħar tas-seklu 19 li f'Malta kellna għawmin u għarfien tal-kultura Maltija bħala xi ħaġa indipendenti fiha nnifisha. Dan għawmin jirrifletti ruħu mhux biss mod lingwistiku, ma anke f'mod artistiku, f'mod politiku. Kien biss però lejn il-bidu tas-seklu 20 meta anke il-letteratura Maltija bdiet tieħu forma u tieħu ċertu identità li mbagħad bdiet titwaħħad ukoll mal-mużika klassika u kellek nies li bdew jaħdmu bil-mużika klassika u l-Malti. L-iktar persuna importanti f'dan ir-rigward huwa l-kompożitur Carmelo Paċ li kien apparti kompożitur għalliem ta' diversi nies u warajh għandek figuri importanti bħal Charles Camilleri u Joseph Vella. Hemm ukoll nies oħrajn li ħadmu bil-Malti u mużika klassika, jeżistu wkoll għanjiet bil-Malti ta' nies bħal il-Maestro Abel Ascolaru. Fortunatament f'dawn l-aħħar snin il-Malti ħa ċertu rwol ta' importanza u kien hemm ħafna iżjed artisti li bdew jaħdmu bil-Malti bħala forma, bħala lingwa tal-għażla tagħhom għal xogħlijiet artistiċi u mużikali. Charles Camilleri waħed mill-iktar importanti f'dan ir-rigward, ħadem ħafna mal-poeta Joe Frigieri fuq dan ir-rigward, kiteb anke affarijiet bħal Pawlu ta' Malta li huwa oratorju bil-Malti. U llum il-ġurnata hemm ħafna xogħlijiet li jinkitbu speċifikament bil-Malti. Meta nidħlu fil-qasam pereżempju bandistiku, meta nidħlu għal programmi li huma mhumiex il-marġi tal-festa huma programmi iktar serji, hija komuni ħafna li jtellgħu xogħlijiet li huma għall-banda u huma bil-Malti. Għandek ukoll xogħlijiet bħal pereżempju kantanti liriċi bħal Miriam Kawki, Gillian Zammit, huma kollha nies li ħadmu anke kummissjonaw xogħlijiet speċifikament bil-Malti li mbagħad huma kantaw mhux biss lokalment imma anke barra. Meta tażel lingwa għal kompożizzjoni tkun qed tażel mhux biss dik il-lingwa bħala xi ħaġa ta' identità, imma għandek anke l-element ta' ħoss tagħha l-lingwa u kull lingwa toffrilek opportunitajiet differenti. Hija waħda bir-raġunijiet pereżempju għalfejn ċertu xogħlijiet ma jittraduċux ruħhom daqshekk faċilment mill-lingwa l-oħra fejn tidħol mużika klassika. Li għandek bil-Malti ovvjament għandek udjenza limitata, però fl-istess ħin għandek ukoll qed tolqot affarijiet li b'lingwa oħra ma tolqothomx, hemm ċertu ħsejjes u ċertu kunċetti li ma jittraduċux ruħhom faċilment mill-lingwa għall-oħra. Ħannu eżempju żgħir forsi mhux mill-mużika klassika, ma biex naraw kif nbidel il-lingwa kemm tbiddel il-mużika. Kanzunetta żgur kulħadd familjari magħhom hija l-kanzunetta Tfajjel Xkejken li biha Mary Spiteri kienet rappreżentat il-Malta fil-Eurovision. Meta tellajnija l-Eurovision kienet tradotta bl-Ingliż. Il-ġiex verżjonijiet jekk tikkumparhom huma differenti mhux biss fil-ħoss, ma anke ċertu konċetti li hemm nbidlu wkoll. Personalment pereżempju għalija l-verżjoni tal-Malti hija ħafna isbaħ minn dik bl-Ingliż. Minn esperjenza personali tintlaqat tajjeb ħafna, speċjalment minn udjenzi barranin. Il-fatt li qed jisimgħu xi ħaġa differenti, il-fatt li qed jitgħallmu xi ħaġa differenti, da żmien illum il-ġurnata permezz tal-medja, permezz tat-teknoloġija u iktar faċli twassal anke traduzzjoni biex jifhmu ċertu konċetti bażiċi. Kultant naħsbu li n-nies jiġu hawnhekk biex jaraw dak li huma familjari magħhom jew jisimgħu dak li huma familjari magħhom, imma fil-verità hija bil-kontra. Ħafna nies ifittxu dak li huwa interessanti, li huwa ġdid u li joffrilhom spunt ġdid fuq il-ħajja.
Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti, lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol u lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu.